Fl-ahhar sessjoni parlamentari qabel il-waqfa tas-sajf, Lawrence Gonzi indirizza l-aħħar darba l-Parlament, hekk kif irtira mix-xena politika. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irringrazzja lil-Lawrence Gonzi għall-ħidma u l-impenn li wettaq għal pajjizna tul is-snin. Fl-età ta' 60 sena Lawrence Gonzi irtira mill-karriera politika. Tul din il-karriera fost l-oħrajn Gonzi serva ta' Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti, Leader of the House, Prim Ministru kif ukoll kap tal-Oppożizzjoni. Fid-diskors tiegħu Gonzi ringrazzja lill membri tal-Kamra kif ukoll il-poplu Malti. Huwa talab maħfra l-iżbalji li twettqu matul is-snin u tal-awguri tiegħu lill membri parlamentari għall-ħidma tagħhom. Tkellem ukoll fuq il-perikli li jġib miegħu il-poter fir-rwol ta' membru parlamentari. Nibqgħu nfakru lilna nfusna li s-siġġu tal-Parlament mhux tagħna u m'għandux ikun użat biex navvanzaw l-interessi personali tagħna. Fid-diskors tiegħu Gonzi qal li l-ħajja mhijiex politika biss u issa qed jiskopri mill-ġdid is-sabiħ li tkun mal-familja u li jkollok iċ-ċans tgawdi u tapprezza l-ġmiel ta' pajjiżna. Fl-aħħar tad-diskors, iż-żewġ naħat tal-Kamra flimkien ma' nies preżenti għal din is-seduta parlamentari u rew l-apprezzament tagħhom permezz ta' applaws. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif tul is-snin it-taqbida politika ta' bejnu bejn Gonzi qatt ma qabżet il-limitu u dejjem żguraw li l-komunikazzjoni essenzjali għall-Kamra tar-Rappreżentanti tkun preżenti u b'saħħitha. U għatem billi taħli sbaħ xewqat min-naħa tal-Gvern. Bin qalbi u fissem din in-naħa tal-Kamra bħala avversarji li nittama li dejjem konna lejali u onesti nixtiequlek minn qalbna li sbaħ xewqat għall-kumplament. L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia wkoll wera l-apprezzament tiegħu għall-ħidma tal-eks Prim Ministru. Se tħalli vojt dal-Parlament, Onorevoli Gonzi, imma ħatħalli wkoll wirt u l-wirt tiegħek huwa hemm għal kulħadd. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ukoll indirizza lill-Parlament u lil Dr. Gonzi fejn irringrazzjah tal-ħidma kultant diffiċli li wettaq tul dawn il-25 sena. Lawrence Gonzi nħatar Prim Ministru fl-2004 meta ħa post Edi Fenekadami u żamm din il-kariga sal-2013. Fl-irwol tiegħu ta' Prim Ministru huwa kien involut f'diversi deċiżjonijiet importanti, buħut minnhom kontroversjali, fost l-oħrajn l-introduzzjoni tal-euro, kif ukoll bil-liġi ta' dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Lejn l-aħħar tal-karriera tiegħu huwa kompla jservi ta' Prim Ministru minkejja li kien tilef il-maġġoranza fil-Parlament, hekk kif il-Partit Nazzjonalista kien maħkum minn klikka. Fl-aħħar snin tiegħu bħala Prim Ministru, Gonzi ġie kritikat minħabba żieda ta' 500 euro onorarja li talilu nnifsu u lill-kabinett tiegħu, il-vot kontra r-rieda tal-poplu fil-kwistjoni tad-divorzju, l-implementazzjoni xejn tajba tas-servizz tal-arriva, kif ukoll l-iskandlu tal-BWSC. Fl-aħħar sena t-tmexxija tiegħu kienet ikkaratterizzata minn ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista, fejn membri tal-istess partit u rew biċ-ċar li ma qablux ma' tmexxija tiegħu u deċiżjonijiet li ħa. Dan wassal biex fl-aħħar leġislatura tiegħu kienu diversi l-okkażjonijiet fejn membri parlamentari tiegħu ma vvutawx favur il-linja li kien qed jieħu. Bl-aħħar okkażjoni tkun dik meta membru parlamentari nazzjonalista ivvota kontra l-budget għas-sena 2013 u bekk Lawrence Gonzi ma baqax igawdi l-fiduċja tal-maġġoranza fil-Parlament. Lawrence Gonzi ma kellux triq oħra ħlief li jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Gonzi se jkun qed jirtira wara l-akbar disfatta elettorali fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista, meta f'Marzu li għadda, il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Gonzi tilef l-elezzjoni b'36,000 vot.